Mela, il-karozzi peress li Maltin illum il-vapur ma kienx qed jaħdem b'mod regolari. Beda jaħdem minn wara Kamuna u allura missjaw xi trips. Il-problema kienet li meta wasalna ċ-Ċirkewwa ma kien hemm ħadd jikkontrolla l-karozzi kif ser joqogħdu ġewwa l-queue. Allura li beda jiġri kien hemm nies li bħali li obdew u mxew mar-regoli jiġifieri u daħlu ġewwa l-queue mentri karozzi oħra bdew jaqbżu l-queue għal detriment ta' min kien qed jimxi mar-regola. Tant huwa minnu illi meta ġie il-vapur u beda jgħaddi kien hawn nies bħali li obdew ir-regoli u ma rikbux. Meta staqsejna għaliex in-nies hawnhekk kulħadd beda jipprotestaw anke saħansitra kienu verbalment bdew jiġġieldu mar-ruġej. Ġie pulizija u beda jikkontrolla daqsxejn għalkemm ma marx, xi staqsejna tal-Gużu Channel għalfejn il-mawx ħaddiema bħas-soltu biex jikkontrollaw il-queue għalulna illi peress li l-ħaddiema li kien hawn kienu għawxin intbagħtu għawdex minħabba l-Maltin. U allura l-Gużu Channel fejn il-Gużu Channel ma kienx hawn min jħossib il-queue. Dan għal detriment ta' għawxin oħra bħali li spiċċajna flok ma rkibna l-vapur tas-sema bħalma għamlu min qabeż il-queue spiċċajna u jekk ħan rikbu l-vapur jew tad-disa jew tad-disa u nofs dejjem jekk jaħdem u s-temp jippermetti. Għataw sissa fil-queue nies illi kienu qegħdin jaqbżu l-queue u meta ġejna ġbidna l-attenzjoni intbagħtu mbagħad persuna u issa qiegħda tieħu ħsieb il-karozzi. Ma naħsbux illi din hija ħaġa tajba li għandha ssir u fuq kollox ma naħsbux illi bħala għawxin għandna niġu trattati b'dan il-mod min-naħa tal-management tal-Gużu Channel. Dan huwa mismanagement qawwi.